Amo Frank Kwaku ta' 25 sena mill-Ghana tressa il-qorti akkużat bil-qtil ta' Isaac Wabena Kiere żagħżugħ ta' 23 sena ukoll mill-Ghana fi triq it-Tiġrija l-Marsa il-ħamis filgħaxija. Ir-raġel inqatel bit-tliet daqqiet ta' sikkina f'sidru bl-arma li allegatament intużat fil-qtil tinstab mill-pulizija għal pissiġar fi triq il-jum. L-akkużat ġie arrestat fis-1:09 tal-lejl li fih seħħ id-delitt wara li l-pulizija ċirkonda d-dar fi triq Azzoppardi fil-Marsa. Fl-awla l-ispettur Kertzara mill-prosekuzzjoni spjega kif il-ħamis għal ħabta tal-10:09 ta' flaxija daħal rapport li kien hemm argument li ħalla persuna mejta. Spjega kif l-akkużat ammetta mill-ewwel li kien wettaq il-qtil u saħansitra reġa' ammetta fid-dikjarazzjoni tiegħu. Madankollu fil-qorti huwa wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello ħarġet ordni ta' friżar tal-assi fil-konfront tal-akkużat. Wara li ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest, l-akkużat baqa' jinżamm arrestat.